Il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella iltaqgħu mal-Konsli Onorarji f'żewġ laqgħat separati. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern se jieħu rwol attiv sabiex jindirizza suġġetti tant importanti bħall-immigrazzjoni illegali. Fisser l-importanza li l-Konsli għandhom l-obbligu li jsemmaw leħinhom f'dan il-qasam għall-aqwa interess tal-pajjiż. Għal ukoll il-Gvern għaddej f'ħidma biex jiżgura relazzjoni internazzjonali attiva ma' pajjiżi li għaddejjin minn żmien diffiċli bħalma huma il-Libja u s-Sirja. Il-kontribut tal-Konsli Maltin u li jkunu parti u li jippromovu l-objettivi tal-pajjiż barra minn xtutna. Intant il-Gvern għandu l-intenzjoni u l-viżjoni biex jiftaħ ambaxxati ġodda f'Doha fil-Qatar u numru ta' konsulati f'reġjuni bħal Algiers, Miżurata fil-Libja u Shanghai fiċ-Ċina. Għall-ewwel darba huwa ppjanat li jkun hemm konslu f'São Paulo l-Brażil. Min-naħa tagħhom il-konsli faħru l-impenn tal-Gvern għar-riżultati tanġibbli li nkisbu mill-Gvern f'din il-leġislatura. Għaldaqstant il-Prim Ministru u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin qalu li se jkunu qed jagħtu l-massimu tagħhom sabiex jiżguraw sinerġija sħiħa bejn il-Gvern u l-Konsli Onorarji.